minn dal-grupp l-inqas li naf fuq il-Malti, għal-kemm ġifiri ovvjament kien parti mix-xogħol tiegħi, imma kien limitat dak ix-xogħol li nagħmel jien. Ġifieri ħafna minnkom insomma, naħseb il-koll li ġejtu għaw ma tkomx bżonn min jgħidilkom x'għandkom tagħmlu, imma naħseb is-suġġett ta' tfal neqsin mis-smieħ huwa ħaġa partikolari mħabba li huma grupp ta' persuni illi tista' kważi tgħidilhom li dawn lingwistikament huma kompletament differenti. Fil-fatt ma nistgħux ngħidu hekk Malta għaliex Malta ftitu ma dawk illi jiddependu fuq il-lingwa tas-sinjali Maltija. Irrid nibda però biex ngħid illi kieku għax jiena dejjem ngħid kieku jiena x'nagħmel. Naħseb illum il-ġurnata kieku jiena kelli ikolli tifla, insomma, neputi u neputija ikolli, mhux tifla, ma kieku kelli nkun responsabbli tat tfal neqsin mis-smieħ, anki jekk ma jkollhomx xi nuqqas enormi, jiena żgur li kont nara kif nagħmel biex nallimhom il-lingwa tas-sinjali u nesponihom għal dik il-lingwa bħala l-ewwel lingwa tagħhom. U ir-raġuni hi li dik hija l-unika lingwa li hija aċċessibbli 100% għalihom, basta jkun hemm min juża madwarhom x'imkien. U fil-fatt naraw li tfal li għandhom ġenituri li jużaw il-lingwa tas-sinjali normalment għax ikunu huma stess neqsin mis-smieħ, imma ġieli ikunu talmu apposta kif ikunu jafu li tfal tagħhom huma għandhom nuqqas. Dawk għandhom vantaġġ kbir. U l-vantaġġ mhux biss akademiku għal-lingwa, imma wkoll emozjonali u fuq ħafna livelli tal-persuna sħiħa. Però min-naħa l-oħra, irridu ngħidu li l-maġġoranza ta' tfal, forsi tikkorreġini Eleanor jew xi ħadd ieħor li jkun qiegħed hawn jaf iktar minn nisa, għax issa ili maqtuha ftit jien. Nistgħu ngħidu li l-maġġoranza jibżgħu illi jibbażaw fuq il-lingwa tas-sinjali għal raġuni li aħna għalina min ikun tabib tal-mediċina dak dejjem għandu raġun. U min ikun studja l-lingwa dak ma tantx jaf. Allura ġenituri jekk it-tabib jgħidulhom tgħallimhomx is-sinjali għax daw joqogħdu jagħmlu s-sinjali u ma jitgħallmu qatt jitkellmu, allura joqogħdu fuqu. U fil-fatt ir-riċerka tal-aħħar snin turi li tfal bil-lingwa tas-sinjali bħala l-ewwel lingwa għandhom vantaġġ kbir għax fuqha jistgħu jibbażaw it-tagħlim tal-lingwi l-oħra. Mhux għax jitalmu xi 10 lingwi, ma il-Malti min jaf il-lingwa tas-sinjali jista' jgħinu mhux għax il-lingwa tas-sinjali għandha l-istess grammatika tal-Malti laqas xejn, però jkunu talmu lingwa u allura jkunu ħadmu dak li nsejħulu il-speċjal sistema li għandna f'moħħna li ntwildu biha li tagħmilna kapaċi nitalmu lingwa, l-ewwel lingwa żgur, u allura imħabba li jkunu ħadmuha minn kmieni, ikunu jistgħu jitalmu lingwa oħra aħjar. Ġifiri, dika ovvjament jiena mhux se nitkellem fuq il-lingwa tas-sinjali, imma b'dana kollu tajjeb li tkunu tafu li m'għandhomx żvantaġġ tfal bil-lingwa tas-sinjali, plus li llum il-ġurnata peress li hemm l-interpreti li jaħdmu fl-iskejjel għandna aktar minn wieħed issa li spiċċa l-kors m'għandniex biżżejjed għandna interpreti ma mhux kollha jaħdmu fl-iskejjel. Imma fis-sens li mhux l-ewwel xogħol tagħhom fl-iskejjel, imma ftit minnhom qegħdin hawn ġifieri hawn xi interpreti fost dal-grupp. Ikunu jistgħu jgħinuhom fl-iskejjel. Issa kemm jgħinuhom fil-Malti dik hija kontroversjali u se nitkellem kemm fuqha aktar quddiem. Imma rridu ngħidu li huwa iktar kapaċi jkollkom tfal neqsin mis-smieħ li ma jużawx lingwa tas-sinjali. Mela għaliex dawn ma jitalmux il-lingwa malajr? Bażikament meta jkollok nuqqas ta' smieħ, mhux bħal meta titilfu mħabba l-età fejn tista' tagħmel hearing aid u tgħinek ħafna, anke jekk mhux għal kollox. Għax mhuwiex dak il-tip ta' nuqqas.
hemm ftit tfal li għandhom dat tip ta' nuqqas ta' ġifieri in-nuqqas ta' biex ngħidlek it-trasmissjoni, ngħidulu conductive loss aħna. Ġifieri huma bi-hearing aid jisimgħu ħafna ħafna aħjar. Xorta mhumiex l-istess bħat tfal li jisimgħu, issa nsemmi kemm il-problema tagħhom. Ma tfal l-oħra li għandhom dak li nsejħulu sensory neural loss, dawn huma tfal li anki bil-cochlear implant, naħseb smajtu dwar il-cochlear implant, jekk ma smajtux hija xi ħaġa li hija fil-fatt hija operazzjoni jrid ikollok biex ikollok cochlear implant jew tnejn. Jew kwalunkwe hearing aid tajba oħra, daw xorta ma jiġux jisimgħu la bħalna u laqqas tajjeb. Kienu jaħsbu il-tfal bil-cochlear implant mill-ewwel se jaqbdu kollox u vantaġġ kbir tal-li kollok cochlear implant jekk inti ma tkunx tisma', però xorta hemm il-problema ta' l-ewwel lingwa, kif se titgħallem l-ewwel lingwa. Mhux se nidħol f'ħafna teknika imma se nipprova nurikom xi ħaġa. Dina l-interpreti jistgħu jieħdu nasa bħalissa x'dina probabbli raw xi ħaġa bħalek mhux l-istess ħaġa. Jiena neħejt il-xismu kollha fuq il-computer biex bla meta rtirajt. Imma insomma, naraw kif nagħmel biex nagħmel share screen. Hawnhi, share screen. U intella issa. Problema hi. Issa ma nafx nistax nagħmel di share screen. Għax ma nafx qed jitla' minna jew kif nagħmluha. Se jkolli. Suppost xejn tafas share screen jiġu l-Windows għandek miftuħin u tażel dik Miftuħa kif oħra ma naħseb għandi affarijiet oħra miftuħin, dik il-problema tiegħi dejjem. Mela ħanna kollox li għandi li m'għandix bżonnu. Għalissa, sorry, jiena ħobb ħalli għada nibda l-affarijiet mhux mill-ġdid ma li jkunu diġà bdejthom. Naħseb se nitlaqa' tgħaddi għax ma rridx naħliħin fiha xi ħaġa żgħira. Ħanajdlek x'kont se nurikom. Kont se nurikom karta li fiha ksibt il-vokali biss ta' sentenza. U ikolkom taċċettaw illi se ngħidilkom jekk tara di ma tkunx tafx qed nipprova ngħid. Għax il-vokali huma il-punt jisom ta' li jaqdu imma ma jagħtux daqshekk informazzjoni. Issa, ftit huma dawk it-tfal li għandhom nuqqas fejn dawk il-vokali ma jismawhomx, jiġifieri għandhom nuqqas rivers tal-oħrajn. Normalment it-tfal neqsim ismih ma jisimgħux il-frekwenzi fejn insibu l-konsonanti. Partikolarment konsonanti bħal xef, dawk li nsejħulhom affrikattivi, dawk kollha huma diffiċli biex tismagħhom għaliex qegħdin fuq frekwenza ogħla. Allura, meta inti għandek nuqqas ta' smigħ, dawk huma l-inqas li tisma' u dawk huma l-iktar li għandhom informazzjoni. Jiġifieri, meta inti titwieled nuqqas ta' smigħ, ħafna qabel ma jkunu jafu li għandek nuqqas ta' smigħ, avolja llum suppost ikunu jafu kif jitwildu tfal, ma nafx għadhomx u mhux jagħmluha regolarment l-screening tagħhom. Suppost li kif tkun taf li għandu nuqqas ta' smigħ, allura da tibda toqgħod attenta iktar ta' kif tkellimhom it-tfal biex huma jkunu jistgħu jieħdu l-informazzjoni kollha biex jitalmu dak li qed tgħidilhom, biex jarfu dak li qed tgħidilhom. Allura jekk jiena l-tfal ovvjament tkun diġà għamiltilhom il-hearing aid jew b'xi mod jew ieħor jew cochlear implant biex tgħinhom għax dak jgħin ħafna, imma ma jagħmilhomx tfal normali fis-sens ta' smigħ, ma jistgħux jisimgħu kif nisimgħu aħna, xorta jkun ftit isu konfuż il-sejjes li jismgħu, imma
jekk tallimhom, jekk ikun hemm ħafna talim, mhux bħal meta titgħallem l-ewwel lingwa, dik qed titgħallimha mingħajr ma tipprova. Veru, ftit minnkom li għandkom it-tfal tafuha, jiena in-neputi tiegħi ta' sentej u nofs, l-espressjonijiet li joħroġ bihom. Imnalla ngħid kulħadd ħadd ma juża kliem daqsxejn żganġat, għaliex ibqa' ċert li kieku jgħidhom ukoll għax joħroġ f'kull waħda tajt minn fejn tallima. U tajt naħseb dax ir-raġel jgħidha di jara jew di n-nanna l-oħra tajda jew xi ħaġa hekk, ġifieri tinduna. U l-vokabolorju tiegħu ta' sentej u nofs, meta kont nagħllem language acquisition jiena l-ksib tal-ewwel lingwa, ma kontx nobsor li tifel ta' sentej u nofs jista' jkollu pereżempju kull karozza, maqas karozza tal-kontratturi tal-bini jaf waħda mill-oħra jiena ma narafhomx u dejjem jikkoreġini. Jgħidli le dak concrete mixer, le dak dump truck, jiena forsi għax ma jinteressanix, imma ġifieri ta' sentej u nofs għandek bżonnhom, imma josserva jgħidulu u jirrepetihom. Jiġifieri l-ammont ta' vokabularju li jitkellmu anki ta' sentej u nofs turi xi żvantaġġa ikollok meta ma tismax. Għaliex? Għax inti ma tismax in-nies jgħidu x'inhu ħaġa oħra, ma tismax il xi ħadd fit-triq jgħid ara dik il-ġip jew ħaġa oħra, ġifieri ma jissemmawx, anke jekk jisimgħu ftit, meta tindirizza lilhom l-iktar li jisimgħu, meta jisimgħu il xi ħadd ieħor ma jagħtux każ għax ma jisimgħux. Tifhem? Jiġifieri allura biex jitalmu isu qegħdin jitalmu lingwa barranija. U jibqgħu ħafna minnhom mhux kollha se ngħidu għaliex. Mhux kollha, ma ftit minnhom jibqgħu qisu anke meta jitkellmu bil-Malti jkunu kbar, ishom talmuha bħala lingwa barranija, mhux bħala l-ewwel lingwa tagħhom, għax jagħmlu żbalji li jagħmlu il-barranin fil-Malti, pereżempju tal-ġens, avolja dawk anki nies li jkunu bdew il-Malti tard ġieli jagħmluha. Imma ħafna affarijiet, pereżempju eċċezzjonijiet, meta ma jkunx ir-regola normali tal-plural, jagħmlu regola tagħhom jew jagħmlu kif jagħmlu tfal fuq pattern wieħed, eċċetera. Jiġifieri id-diffikultà biex jitalmu meta jkunu neqsim smigħ hija ta' vokabularju żgur għaliex ma jridu jġibuh mod ieħor. U hemm mod ieħor kif iġibu, jiġifieri tfal neqsim smigħ ukoll jistgħu jakkwistaw dal-vokabularju, sa nsemmu xi affarijiet kif ġieli għamilna ma' tfal neqsim smigħ. Imma il-grammatika daqsxejn iktar astratta, daqsxejn iktar differenti, però xorta imħabba li qed għandhom dik il-kapaċità li jitalmu lingwa bħala persuni, allura anki dik it-tieni lingwa tagħhom jekk huwa l-Malti, ħafna drabi tkun l-ewwel lingwa mitkellma, ma tkunx l-ewwel lingwa fis-sens li semgħuha kif twildu. Ftit minnhom ħafna drabi ġieli issa ma nafx għadhom xekk, ma ġieli sibna tfal ta' 4 snin u għadhom kemm skoprew li dan għandu nuqqas ta' smigħ enormi. Għax it-tabib jgħidilhom u dawk se jitalmu dak daqsxejn għażżienu. U fil-fatt ikollu nuqqas ta' smigħ. Jiġifieri hemm daw il-problemi ta' aċċess għall-lingwa, jiġifieri l-input huma ma jieħduhiex kollha u tkun imħarbta anke meta jikbru, huma jridu jitalmu jagħmlu sens minnha, jużaw għajnejhom biex jieħdu informazzjoni barra li jużaw widnejhom, imma jużaw affarijiet oħra wkoll. Jiġifieri huma jużaw għax huma jitalmu illi biex jikampaw fid-dinja anki tat-tifel żgħir l-iskola, trid titgħallem inkella ma tkampax u lanqas tieħu pjaċir. Allura hemm daw il-problemi meta tkun nieqes mismih. Mela meta jitalmuh kif jitalmuh? L-iktar tfal li għandhom suċċess meta jkollhom nuqqas ta' smigħ huma dawk illi l-ġenituri ma jiddependux biss fuq il-professjonisti, speech therapist, language interpreter, sign language interpreter u affarijiet oħra, anki fuq l-allima, imma li huma stess jafu illi mill-bidunet kemm jista' jkun kmieni jagħtu input kemm jista' jkun enormi tal-lingwa u jkellmu tfal
direttament biex it-tfal jaċċettaw li hemm mod kif jsejħu ċerti affarijiet għax inkella jibqgħu jagħmlu sinjali bażiċi laqas lingwa tas-sinjali għax dik kieku tgħinhom. Issa il-vantaġġ ta' xi ħadd li jkollu l-lingwa tas-sinjali bħala l-ewwel lingwa hi li meta jkun l-iskola u hemm xi lezzjoni interessanti ta' suġġett mhux lingwa, l-interpretu tista' tinterpretalhom il-lingwa tas-sinjali. Allura huma jkunu qed ikabru vokabolarju u mbagħad jistgħu jużawh anke fil-Malti. Jiġifieri dak huwa vantaġġ enormi, però dak l-ideal għadu ma ntlaħaqx, jiġifieri għadna lura minn dak l-ideal Malta u anke ħafna pajjiżi oħra mhux Malta biss. Però barra hemm iktar kull pajjiż barra naħseb hemm komunitaji kbar u allura hemm iktar possibilità li jitalmu l-lingwa tas-sinjali b'mod naturali. Mela fuq vokabularju ngħidu li t-tfal li jidħlu l-iskola ta' 5 snin, jkunu diġà marru kindergarten, eċetera, xorta jkollhom vokabularju nieqes ħafna meta tqabbilhom ma' tfal oħra. Ġifieri il-vokabularju tagħhom jista' jkun nieqes ħafna. Imma hemm tfal illi għandhom vokabularju bejn wieħed u ieħor bħal tal-oħrajn. Jiena niftakar għax illum kibru u xjaħu kważi, tfal neqsim is-smieħ b'hearing aid, laqas diġitali għax fi żmien li konna għadna analog, tista' timmaġina, illi għandhom Malti u Ingliż tajjeb. Mhux perfett forsi, imma tajjeb biżżejjed għall-ħajja ta' kuljum, għax-xogħol, eċetera. Mela daw kif irnexxielhom? Irnexxielhom għax il-ġenituri tagħhom li nsertaw veru akkaniti u committed, verament għamlu ħafna ħin jgħallmuhom il-lingwa. U dak ikun qed jagħmlu fl-ewwel snin ta' ħajjithom u missier u n-nanniet u l-aħwa ta' persuna issa mismieħ jekk jridu verament li dawk imorru tajjeb, li dawk jitalmu l-lingwa li hija ċ-ċavetta tal-ħajja faċli biex ngħid hekk hu. Allura jridu jagħmlu ħafna ħin magħhom. U mbagħad tidħol l-intelligenza. Waqt li l-intelligenza ma tantx tidħol fil-iżvilupp ta' tfal li jisimgħu biex jitalmu l-lingwa, kollha ikun xi jkun intelligenza tagħha, kollhom jitalmuha, kollha jitalmuha bejn wieħed u ieħor, ma tfal neqsim ismih hekk ikunu intelligenti li ktejnhom ħafna. U hekk ikunu intelligenti u jkunu verament żviluppaw memorja tajba, diktejnhom ħafna. Ġifieri issa dik hija kwantità però ta' vokabularju. Il-biċċa hi li aħna ma nitkellmux bil-keywords biss, bil-nomi biss jew verbi u nomi biss, nitkellmu b'sentenzi li fihom ħafna biċċiet illi fosthom hemm biċċiet illi ma tantx jinstemgħu u oħrajn jinstemgħu imma ishom ma tantx għandhom tifsira ċara. Mod titgħallem vokabularju fejn tista' turi stampa jew tara barra fil-ħajja jew mal-mama tkun qed tqaxxar il-ħaxix u tgħidlek x'inhuma daw li dik pitrava u dik karotta u dik ħaġa u dik oħra. Dawk iżjed faċli, imma meta jkollok affarijiet astratti, dik hija problema. Anki emozzjonijiet, il-kliem għall-emozzjonijiet. Għax dak li jkun forsi tinduna li t-tifel u arrabjat, normalment tista' tinduna xi ħaġa hekk u tista' tgħallmu il-kelma arrabja, imma mbagħad trid b'xi mod tuża mod adattat. Allura da jrid jitgħallem il-grammatika biex ikun jista' juża man-nies ta' barra mid-dar. Imma jitalmu, għaliex jitalmu? Għax il-lingwa kollha għandha il-patterns tal-nom il-frażi nominali, il-klawsola verbali, eccetera. Daw kollha għandhom pattern. Mhux faċli, ġifieri hemm ħafna. Biss il-Malti il-plural tiegħu wara kemm hemm regoli differenti, imma hemm fosthom dawk li huma iżjed użati minn oħrajn. Allura meta tkun qed tgħallem ovvjament dawk se tgħallimhom l-ewwel. U anki tfal żgħar li jisimgħu ħafna drabi jużaw ċerti affarijiet skont ir-regoli li diġà tgħallmu.
Għalhekk issibhom fl-Ingliż hemm ħafna eżempji fil-kodba, pereżempju Irand flok Iran. U fil-Malti wkoll issibhom, jiġifieri imma t-tfal jużaw dak li għandhom biex joħolqu tifsira. U rridu niftakru wkoll bħala għalliema l-iktar ħaġa importanti hi illi trid tallimhom it-tfal neqsim ismih jagħmlu tifsira bil-kliem, mhux li jitalmu l-grammatika għalija nifisha għax ma jitalmuhiex hekk. Jitalmuha għax tagħtihom għaliex tista' tuża xi ħaġa u għax hemm tifsira. Allura, pereżempju, anki nagħtu każ titgħallem l-imperattiv ngħidu biex nagħti eżempju, allura irridu nsaqsu l-ewwel għaliex nużawh dan, meta nużawh fil-ħajja vera. Nużawh ġifieri mhux qed nipprova ngħid li ma nużaw. Allura naraw mela dawn huma l-funzjonijiet li għandu. Mela ħanużaw dawk il-funzjonijiet magħhom biex l-ewwel jieħdu il-fatt għaliex qed nużawh da, u mbagħad jitalmu l-forom partikolari tal-verbi differenti. Lan tagħna hu li jagħmlu tifsira, mela allura li jridu jkunu verament ikollhom kmand tal-lingwa, imma ċerti affarijiet se jkunu iżjed diffiċli minn oħrajn tfal bin-nuqqas ta' smigħ. Però xorta jistgħu jkunu jagħmlu sentenzi oriġinali tagħhom biex jfissru. Ora, ma jkunux grammatikali fis-sens tal-kbar, imma għat-tfal jindunaw u anki l-kbar jindunaw x'qegħdin jippruvaw jgħidu, imma mbagħad tallimhom kif jgħiduha tajba. Iktar nalmuhom kif jiktbuha tajba għax kultant huma idumu ħafna ma jitkellmu b'mod regolari li tifhimhom. Mod tifhimhom l-speech therapist u l-interpretu tifhimhom meta jgħidu kelma li forsi tinstema' stramba mhix qiegħda perfetta, imma fil-klassi meta jkollok tfal oħra u meta inti li tifel forsi ma tkunx tara ħafna, allura iktar diffiċli biex tifhem x'ikun qed jgħid. Mhux kollha, ftit minnhom huma skont in-nuqqas tagħhom u skont ħafna affarijiet oħra. Ġifiri, daw xorta jistgħu jitalmu għal-grammatika, però trid turijilhom. It-tfal l-oħra jitalmuha imma fil-fatt diġà jafuha, għax diġà jafu kif jagħmlu sentenzi bħal tajtomlhom il-bieraħ. Imma daw trid turihom il-parti tfisser l-oġġetti li kellek, di il-persuni li tajtom, eccetera. Mbagħad għandek il-verb bit-tifsira konkreta biex ngħid hekk. Jitalmuhom, basta jkollok il-paċenzja li taqsamhomlhom u turjomlhom. Issa il-tfal neqsim is-smigħ ikollhom teacher of the deaf, kif TODs infatti ngħidulhom aħna. Imma meta l-għalliema tal-Malti jew tal-Ingliż jew tal-klassi tiddeċiedi li daw mhux responsabilità tagħha, l-istandard, il-livell tal-Malti tagħhom jibqa' kważi tal-primarja, anki meta tan-nofs primarja, anki meta jmorru sekondarja, għaliex l-unika persuna li tista' tqis il-livell huwa l-għalliema tal-Malti li qiegħda fil-klassi ma' tfal mhux ma' tifla waħda jew tnejn. Allura importanti, waħda mill-affarijiet li jiena naħseb li importanti ħafna biex huma jitalmu l-Malti, kif jitalmuh meta ħafna nies jaħdmu fl-imkien għalihom, meta l-għalliema tal-Malti pereżempju taħdem ħafna ma' teacher of the deaf, ma' l-għalliema speċjalizzata, biex ikunu jistgħu jaqblu x'inhu l-iktar importanti, x'għandu jiġi l-ewwel. Imma mhux jibqgħu hemm dejjem għax jiena ġieli rajt pereżempju il-vokabularju tal-annimali jużawha mill-bidu tal-primarja, anzi mill-kindergarten jidawha ma' tfal żgħar, dawn l-għalliema speċjalizzati, u mbagħad ġieli rajt tfal jiena ta' 14-il sena u l-unika vokabularju li għandhom tajjeb huwa tal-annimali. U l-marelli da skemm hemm affarijiet oħra importanti fid-dinja, infatti dana dir-ġiraffa meta se tuża l-kelma ġiraffa, meta tmur tara barra minn Malta, ma mhix xi ħaġa ta' kuljum, da skemm hemm kliem importanti ta' kuljum, astratti wkoll illi għandhom jitalmu, ġifieri din għad beżani ħafna jiena, anki meta naħseb għadhom hemm u l-LSI forsi jgħidulhom xi ħaġa differenti.
il-assistants, LSA għajtulhom. Ġifieri dawn huma ħafna minnhom LSCs. LSCs, LSCs, all right. All right. Learning Support Educator, xini ċaħġek. Sa, jaqbil n-tallima, rrit nsaqsi l-tifla qabel ma ġejta u nsejt. Imma, ġifiri, dawna il-teacher specializzati jridu jagħmlu kollox, għax daw jgħalmu, jgħinu is-suġġetti kollha. Issa kif jista' jkun illi jaqfu anki l-ispeċjalizzazzjoni? Dawn iktar tajbin biex jaddattaw għal daw it-tfal neqsim ismieħ, imma jekk jieħdu ftit għajnuna mill-allima, tgħinhom ħafna, għax ishom ikunu qegħdin f'deżert huma, deżert tal-fiżika, deżert anki xjenza jagħmlu mal-tfal li jieħdu. Ġifieri hemm dew il-problemi. Huma ma jistgħux ikun dawn ma speċjalizzawx f'kull suġġett u fit-tagħlim tat-tfal neqsim ismieħ. Allura tajjeb illi jkun jistaw jaħdmu fl-imkien. U meta jaħdmu fl-imkien, il-livell ta' tfal tola. Mhux għax l-allima speċjalizzata jew l-allima tal-Malti għamlet xi miraklu, imma għaliex meta taħdem fl-imkien iktar tkun tista' tolli l-livell għax li qed tistenna minnu ikunu ola. Kemm teacher speċjalizzata li tkun qed tistenna iżjed għax għandha din l-għajnuna, allura tajt mela it-tifel mhux qiegħed il-baħar waħdu hemm mal-Malti pereżempju, tista' tkun għall-matematika ta'. Imma jien dejjem inqis jekk it-tfal tajbin f'xi suġġett ieħor mela tajbin biżżejjed biex jitalmu l-Malti, imma jridu jkollhom lodda, jridu jitalmu mill-Malti, jridu jitalmu lodda biex jitalmu s-suġġetti l-oħra wkoll. Issa tajdu li imma bl-Ingliż ħafna mill-suġġetti jitalmuhom, imma mhux kollha, u t-tieni ħaġa xorta naħseb tajjeb li jkun jafuhom bil-Malti, l-Ingliż jgħinhom meta diġà jafu l-Malti. Dik hija ħaġa żgur li hija xi ħaġa minnha. Il-biċċa hi illi meta jaħdmu flimkien ikun jistgħu jagħmlu dan, però mhux qed ngħid li huwa faċli lanqas, u laqas qed ngħid li tistgħu tagħmluhom dal-mirakli tal-lingwa, ġifieri mhux qed nistenna jiena illi t-tfal kollha neqsim ismieħ se jagħmlu il-Malti fl-aħħar tal-sekondarja u jgħaddu. Ħafna minnhom laqas jgħaddu jagħmluh, imma ħafna minnhom laqas ikunu fil-klassi biex jagħmluh. All right, ħafna drabi jridu joħorġuhom l-allima speċjalizzati, imma naħseb hemm lok biex ċertu xogħol jisir fil-klassi fejn iż-żewġ allima jistgħu jaħdmu ftit flimkien anke jekk hemm tfal oħra. Rari tista' tagħti l-istess xogħol fil-Malti, anke fl-Ingliż ta' fil-fadda, l-tfal neqsim ismieħ bħalma tagħti l-tfal l-oħra fil-bidu tal-primarja iva, u jekk it-tfal jmexxu tista' tkompli tagħmel hekk. Imma naħseb jiena il-maġġoranza forsi għandi żball, imma il-maġġoranza ta' tfal neqsim ismieħ ibatu. Allura trid tadatta l-affarijiet għalihom. Imma basta ma noqogħdux l-istess livell, kemm vokabolarju u kemm x'nistennew mill-kitba tagħhom. Issa tajli daw kemm jiktbu. U jiena rajt kitba veru ħelwa ta' tfal neqsim ismieħ, immaġinattiva. Mhux fit-tul. Mhux hekk qed tistenna 3 paġni minn tifel tal-istess età, se tistenna 3 kwarti ta' paġna minn tifel nieqsim ismieħ. Jiena kieku personalment nara illi orajt mhux qed ngħid daw li huma kapaċi tajjeb ukoll u tajjeb li jagħmlu l-eżamijiet fl-aħħar tas-sekondarja, imma daw li qed jitalmu l-Malti ħafna iktar bil-mod kif huwa ġenerali l-fatt, u allura qed tgħinhom biex jitalmu is-suġġetti l-oħra wkoll permezz tal-Malti għax qed jaqbdu vokabularju jifhmuh u jistgħu jħaddmu il-ħsibijiet tagħhom mod lingwistiku. Għax hekk għandek vokabularju tajjeb da tista' tagħmlu. U allura meta jsir hekk, fil-fatt ikun hemm inqas stress fuq it-tfal li jridu jaħdmu
naħseb 5 darbiet iktar mill-oħrajn biex jagħmlu l-istess ħaġa. U fl-istess ħin huma jkollhom sens ta' suċċess waħda li spiċċaw il-biċċa xogħol li tajthom. U t-tieni ħaġa, anke kif jiġi mmarkat ix-xogħol tagħhom m'għandux ikun pat-tfal l-oħra fejn timmarka kollox ħażin hekk huwa ħażin. L-ewwel ħaġa li nsaqsi meta nara biċċa kitba ta' tfal neqsin mismieqi, di tagħmel sens? Mela orrajt, daw 3 sentenzi jagħmlu sens. Di ma tagħmilx sens u di tagħmel ftit sens, ma mhux kompletament. Mela allura jiena nitkellem ma' tfal biex nara x'ridu jgħidu. U nikdbuha flimkien. Mhux b'mod kumpless, mhux għax aħna fil-Malti imħabba li għandna sintassi verament flessibbli. Mhux għall-aħħar ġifri xorta għandna regoli, tista' tagħmel sentenza ta' xi 6 jew 7 linji u xorta tkun sentenza tajba. Imma mhux se tistenna t-tfal nessi mismiħ li la se jifhmuha dik is-sentenza, jaqtaw qalbhom jarawha. U t-tieni ħaġa laqas jiktbuha huma. Iktar importanti li nagħlmuhom illi jesprimu ruhom bil-Malti sempliċi imma korrett, imma aħjar ikollhom 4 sentenzi osra u tajbin milli sentenza waħda li inti ma tafx x'inhu ma jgħidu. Ġifieri dika waħda mill-affarijiet, mela x'qed ngħid kif jitalmuh il-Malti dawn, jitalmuh bil-prattika. Ġifieri kemm meta kienu żgħar kellhom jirrepetu ħafna li jgħidulhom il-ġenituri eċċetera biex jitalmu anke l-vokabolarju, espressjonijiet, frażijiet eċċetera li huma utli. U kemm fl-iskola, kemm il-primarja u kemm is-sekondarja, kollha jridu jaraw pattern, hekk ma jarawx pattern ma jitalmux l-istruttura, ma jitalmux ir-regola. Allora, importanti, veru importanti tagħmel ftit eżerċizzi magħhom, imma eżerċizzi ta' blamment li tagħmluhom b'ċertu mod mhux idea tajba. Jiena niftakar it-tifel tiegħi darba mort Parents Day qalt li t-teacher tat-Taljan qalt li kemm hu tajjeb fit-Taljan, tajjeb fit-Taljan. Għattira x'tajjeb fit-Taljan dak. Rema 3 kodba wara il-bookcase tiegħu tal-kamra. Minna li vera tilifhom jien sakemm indunajt li da qed jagħmilhom hemm biex ma jemx il-homework. Imma juża moħħu intelligenti, ra pattern waħda u għamilhom kollha l-istess. Ġab 9 tajbin u waħda ħażina. Għalih għatlu lemma qatt saqsitu xi jfissru dawk, imma għamilhom tajjeb għalfejn noqgħod insaqsih. Għatla ma nafx għaliex jistaqsih, ma jien personalment ġifieri saqsejtu u laqas għandu idea ta' kif ta' xi jfissru, laqas kelma waħda ma kien jifhem, imma ra x'qed tagħmel bil-verb minn għalija kien dak daqshekk. Ġifieri daw it-tfal intelligenti, tfal def, u jafu jieħdu triq qasira biex jaslu, imma ma jkunux talmu xi ħaġa li se sservihom. Ġifieri rridu noqgħod attenti li anki ġieli tgħidilhom fimt, iva, jfisser ġbajt nisimak, imma ma fimt xejn fil-fatt. Ġifieri dik hija ħaġa rridu noqgħdu attenti ħafna għaliha, illi tfal verament ikunu fehmu meta jgħidu li fehmu. Ovvjament, inti mhux se jkollok ħin bħala teacher tal-klassi illi tfehmhom, imma tagħmel nota żgħira biex imbagħad l-għalliema speċjalizzata tgħidla isma' qed nippruvaw nagħmlu dil ħaġa u ma naħsibx għandu idea tagħha di, hekk tista' tara b'xi mod ieħor biex twassal il-messaġġ. Naħseb tkun għajnuna kbira għalih, ġifieri. U meta tagħmel hekk, jekk imbagħad jara t-tifel jista' jagħmel affarijiet li qed jagħmlu l-oħrajn, anke jekk mhux eżatt bħal tal-oħrajn, imma u illi qed jiġibhom tajjeb, dik hija għalih suċċess kbira u s-suċċess jwellet is-suċċess. Jekk inti dejjem mhux kapaċi, jew taħseb li mhux kapaċi, min se la tipprova ħafna, għax la mhux kapaċi hu. U laqqas se tieħu speċa ma tkunx ferħan li inti qed titgħallem. Menġi meta jitgħallmu tfal, ikunu jistgħu jitgħallmu iktar. Intikom eżempju żgħir mill-esperjenza tiegħi meta bdejt nagħllem, jien bdejt nagħllem is-sekondarja u ingħatajt klassi ta' tfal li ħarġuhom barra minn kull lezzjoni ta' kull lingwa, Ingliż, Malti, Taljan u Franċiż, u saqsitni biex nagħallimhom daw il-lingwi. Għattila stenna hi, għattila jien mirakli ma nagħmilx, jekk trid tiġib il-San Franċiska ra inti, imma jiena se nagħallimhom 2 lingwi f'dak il-każ u mhux se jaslu livell ta' sħabhom, 2 lingwi, il-Malti u l-Ingliż.
Għalt li mela ebda bl-Ingliż, għax dak iż-żmien ma tantx kien daqshekk minn għalihom importanti il-Malti, ma insomma bdejna ftit bl-Ingliż. X'għamilt? Meta rajt jiena tista' meta nikkorreġi minflok nikkorreġi għax ngħid mela dandu ħafna żbalji nagħtih 0 jew 1 fuq 10, dan ngħidlu mela kulħadd għandu il-marka li tista' tasal biha u daqsxejn iktar. All right? 6 out of 10 tkun tajtom niftakar min m'għamel xejn tajjeb ukoll ħa 6 out of 10 għax ipprova jagħmlu. Mbagħad jekk nara xi ħaġa veru tibrilla x'imkien imqar kelma spelluta tajba, eċetera, dik inżidlu mark oħra. Ovvjament ma kontx nagħti 10 mbagħad jekk mhix vera perfetta. U ġiet tifla qalt li naħseb għamilt żball ta' għattila x'għamilt żball, qalt li jien għaddejt. Għattina, allura, għattina mela għaddejt minn eżerċizzju tal-Ingliż. Għattina, mela di l-ewwel darba, mela issa tista' tmur aħjar. U tant ħadet interess u tant tipprovat illi s-sena ta' wara għaddit minn sekk mill-Ingliż, ġifieri għamlet ta' mhux jiena xina, però kont nagħmlilhom eżerċizzi li fihom ftit valura li jom personali wkoll għax daw kellhom problemi oħra barra il-lingwa. Kont pereżempju kellhom responsabilità jażlu xi ħaġa li jħobbu jagħmlu u jagħmluha bl-Ingliż u mbagħad bis-saħħatek dawwar tal-Malti dik u bl-Ingliż għamilna affarijiet oħra u fil-Malti kienu jridu jippreparaw pereżempju fejn naf kif tagħmel pudina tal-ħobs nagħtu każ. Daw kienu jihdu pjaċir, kienu jgħodu, ovvjament, jridu jimorru fiħdej ġenituri, saqsu kull kelma ġdaw bil-Malti, għas kienu jitkellmu, imma ommom u missierhom kienu Maltin. U bis-saħħatek talmuhom. Ġvijina nħoss li jekk daw talmu meta ma kellhomx ambjent għat-talim, daw it-tfal neqsim mis-smieħ li jistaw jipprovaw, li jridu jipprovaw, jaraw ftit suċċess se jtejjeb il-Malti tagħhom. U jitejjeb kollox tagħhom, anki huma bħala persuni jħossuhom ħafna iktar gburinu bihom infushom li jistgħu jagħmlu xi ħaġa hekk. All right, żvijajna daqsxejn mill-grammatika u l-morfoloġija. Nixtieq ngħid fil-fatt jiena kelli x'ismu ippreparata huma diffiċli biex tara l-punti li tkun għamilt. Ġifieri forsi mhux sejra b'mod strutturat għall-aħħar, imma waqfuni jekk tridu saqsu xi ħaġa ta' hekk ma nafx minn għalija hemm xi sinjal li tista' tuża bil-Zoom biex tajt irid insaqsi, imma jekk le xejru li waħda u nduna b'daqshekk. It-tfal def jinduna għax jużaw l-intelligenza biex jitalmu l-lingwa iktar milli għandhom bżonn jużaw it-tfal li jisimgħu, jaraw l-affarijiet u meta inti turjom għaliex qegħdin hemm daw jitalmuhom. Allura fil-qari pereżempju illi huma mhux se jibdew mill-ewwel jaqraw bħat-tfal tamparhom, fil-primarja jista' jkun li jiġri hekk, imma wara ftit jista' jkun li jibdew jimxu daqsxejn iktar bil-mod fis-sekondarja, mhux dejjem, kien hemm min wassal kważi daqs l-oħrajn. Imma isni dejjem qed nikkwalifika ndunaw kważi daqs l-oħrajn. Issa, jekk dawn jingħataw jaqraw xi ħaġa daqs iktar qasira, mhux meta konna ntuhom ktieb biex jaqrawh kull ġimgħa, pereżempju, ma nafx tagħmlu għall-qari, imma jiena niftakar it-tfal tiegħi kienu jiġu mill-iskola bi ktieb li jridu jaqrawh sa tnejn ta' wara. U kienu jaqrawh ovvjament, imma jiena kont inkun ċerta li jaqrawh. Imma daw mhux dejjem ikollhom l-għajnuna li jista' jkollhom, allura dik qed tridu żommuha ftit f'moħħhom. Intom tkunu tafuhom it-tfal xi ftit jew wisq. Daw meta tinduna li hemm interess id-dar se jgħinuhom ħafna. Allura tista' tagħtuhom daqsxejn affarijiet li huma iktar li tisfidhom, li fihom daqsxejn challenge imma daqsxejn kbira, mhux neċessarjament tidher grammatikali, ma fil-fatt ikunu biex jħadmu l-grammatika li tkun tajtilhom inti. Imma meta turjom, per eżempju, fil-qari u tajdilhom ara, per eżempju, niftakar darba meta tifel li kien qed jipprova jaqra, mhux qed jifhem għaliex kollox jinbidel, ħin kollox fil-Malti dak li għandna, ġifieri min juża jneħ biss, kollox qed jinbidel ħin kollu, ġifieri biex tuża l-istess verb.
qed jinbidel, tifraħ, jifraħ, nifirħu, ġifieri qatt ma. Imma jekk turihom illi dawn jiddependu fuq dawn l-ittri, dawn il-konsonanti, u ġalhom jfittxu, issa morru fejn tridu u ġibu li 10 artikli oħra li għandhom pereżempju ketebe wara xulxin. Anki jekk hemm xi ħaġa oħra bejniethom, u jġibuhom. U tgħidilhom issa x'taħsbu li jkunu jafu kiteb pereżempju, jew rebaħ, jew ġifieri u jara rebħa. Allura mbagħad turjhom il-pattern illi tista' toħroġ kliem minnha iktar faċilment u biex jitgħallem il-verbi. U mbagħad f'daqqa waħda jiklikjaw l-affarijiet u jibdew jiktbu wkoll u jaqraw, mhux qed ngħid li ma jagħmlux żbalji, ma dawn anke tfal l-oħra jagħmluhom, imma joqogħdu iktar attenti għaliex ishom skoprew xi ħaġa li għamluha ta' pulizija biex ngħid hekk u sabu iċ-ċavetta tal-misteru. U jindunaw, allura ittihom kelma bħal ktejjeb, tgħidlhom x'taħsbu li jidi. Araw is-sentenza wara x'trid tfisser. U jindunaw li fiċin ta' ktieb imma mhux ktieb, li huwa ktieb żgħir. Allura tajjeb li nagħmlu hekk, ġifieri dejjem inġalluhom jaħsbu, ma mhux dejjem intuhom aħna ir-riżultat għaliex. Għax inti nara minni jiena meta provajt xi ħaġa tallimt aktar malajr milli meta qalli xi ħadd. Jew jiena ġieli jgħiduli il-computer għamel hekk u hekk u ġiba fuq l-Excel, iva nagħmel hekk u hekk. Allura x'naqbad l-Excel nipprova l-affarijiet, ngħid x'jista' jiġri u jsir il-laptop qatt ma tar s'issa. Ġifieri titgħallem waħdek. Biss kont trida xejn tajnuna, dik l-għajnuna tgħin, però tfal iridu jippruvaw. Ġifieri ma jistgħux jitalmu jisimgħu biss, jisimgħu ma jisimgħux. Ġifieri jridu kollox bil-kitba kemm jista' jkun. Allura imma titiġġielhom jagħmlu l-affarijiet. L-affarijiet m'hemmx għalfejn jkunu diffiċli ħafna u m'hemmx għalfejn tħossukom mhux qed tagħmlu xogħolkom għax qishom qed tagħtihom xi ħaġa iktar faċli, li tkun iktar faċli, tajba ħafna. Il-problema hi m'għandix tkun tat-tfal iż-żgħar. Għax l-iktar ħaġa li jobodu jkollhom xi 12 sena u tihom xi ktieb tal-primarja illi jkunu bdew bih it-tfal fl-ewwel klassi. Dika veru tkun qed toqtolhom għax jafu dak li tipraw huma ħuhom jew oħthom jew kuġina kellhom meta kienu jibdew il-primarja. Ġifieri inti qed taqtalhom qalb qed tgħidlhom inti mhux kapaċi mill-ebda mill-bidu. Ma tridx tagħmilhom hekk, trid tagħmilhom xi ħaġa tal-kbar. U veru tieħu l-ħin biex tgħallimhom jafu il-teachers speċjalizzati li jgħallmuhom jridu jagħmlu ħafna xogħol biex jippreparaw l-affarijiet biex jgħallmuhom. Imma sfortunatament ġieli mbagħad il-lingwi jibqgħu lura għal xi jgħallmuhom affarijiet bħal matematika li huwa kalkulat bħala aktar importanti. Imma jiena naħseb li it-tfal neqsim is-smigħ għandhom jitgħallmu Malti tajjeb, mhux forsi kumpless kemm jista' jkun, imma Malti tajjeb. U mbagħad il-qudiem meta huma jkollhom bżonnu jitgħallmuh il-Malti iktar kumpless għaliex imbagħad ikunu f'ambjent fejn qiegħed hemm u jistgħu janalizzaw l-affarijiet huma u jindunaw xi jfissru u mbagħad jibdew jiktbu bħalhom huma. Ġifieri dik hija għalija dak suċċess kbir f'dak is-sens. Ġifieri daw il-patterns jekk jista' jkun qegħdin hemm xi modell pereżempju, daw irriduhom. Ikollhom forsi ktieb bil-verbi miktubin kollha biex ikun jafu. Meta tgħid nilab, mela kif nispellija di? Għax l-spelling tal-Malti ovvjament traġġa xi ftit fis-sens li ġie updated imma ma minniex sempliċità fih. U
anke min jisma ġifiri, ħadd ma jisma' ħalajn, imma il-problema hi li huma laqas jisimgħu il-vokali twila versus il-vokali qasira ma tindunax biha meta tkun nieqes mis-smieħ. Allura jafu li hemm għajn hemmhekk għax talmuha ma jafux fejn qegħduha. Allura tajjeb li jkollhom tip il-riżorsi tagħhom. Jistgħu jagħmluhom huma stess imma trid tgħinhom. Jgħidilhom minn fejn jġibuha biex huma jkollhom ktib tal-verbi illi daw dejjem iżidu miegħu. Kull sena jżidu ftit miegħu. U l-ktib tal-vokabularju. Jiena nemmen bih iktar minn kollox il-ktib tal-vokabularju personali. Illi huma mill-età mill-bidu tal-primarja jibdew ikollhom kliem li qed jitalmuhom u jagħmlu stampa ħdejhom. Jaqtaw stampa huma mill-katalgi kollha li jaslu d-dar jew x'imkien jew jipinġu jew xi ħadd id-dar jipinġulhom, eċċetera. U da tiswilhom għaliex għax huma jiftakru, ħafna minnhom jiftakru jgħidu naħseb għandi dik il-kelma fid-dizzjonarju tiegħi u jfittxuha u jafu jiktbuha mbagħad. Mhux bil-fors bl-iżbal, issa hemm minnhom li jkunu traskurati u ma jimpurtomx, mhux se jqogħdu jfittxuha, imma l-puntu in inti tkun għamilt jew entom jagħmlu dak ir-riżorsi u jibdew jaraw hemmhekk u bis-saħħa hekk tista' tihom ċertu xogħol għad-dar li jsibu pereżempju 10 ismijiet ta' għodda ta' affarijiet fil-kċina li nużaw biex nisajru, eċċetera. U jibdew biex pereżempju fejn fin huma jkunu jafu furketta, sikkina daw affarijiet ta' kuljum, imma mbagħad kuċċarun jafu x'inhu ġifieri taġen jafu x'inhu ġieni ma jkunux jafu fil-primarja, menċi tfal oħra jkunu jafu, allura tajjeb illi tagħtihom u jridu jiktbuhom u jistgħu jipinġuhom. Għax anke jekk mhux kapaċi jipinġu ħafna, xorta jistgħu jipinġu xi ħaġa tonda u xi ħaġa twila ħirġa minnu għal-taġen, eċċetera. Ġifieri m'hemmx għalfejn sofistikati. Jiena nemmen bi ħafna, però m'għandu qatt ikun xi ħaġa li tagħmel l-allima stess, ħallitejn kultant. Darba niftakar mort nara tifel nieqes mis-smieħ. U kont ġifieri konvinċejt l-educational support li kellu dak iż-żmien LSA kienet biex tibdilu d-dizzjonarju miegħu biex tagħmlu miegħu. U dejjem insaqsi għalih u qatt ma jiġi da u darba tila isma' darb'oħra ħaniġi l-iskola apposta biex narah. Insomma, u mort u kien hemm. Għattila da kemm hu perfett. Għax dak ma ħallix jieħu d-dar ta' se jħammeġuli, għatla stenna mela da tijak, għatla prosit, tenon ten, għatla issa għandu jkollu tijow. Allura jrid jibda tijow. Ftit sal-aħħar tas-sena rrid nara vokabularju li huwa utli għat-tifel tal-età tiegħu. Ħadet għaliha. Jiena dispjaċini, imma jiena qed ngħid dawn l-affarijiet u it-tfal jridu jagħmlu u għalhekk qed ngħid illi inti tipprova tagħllem billi turi patterns, turi affarijiet differenti, imma mbagħad huma jridu jagħmluhom biex jitalmuhom. Ġifieri inutli inti toqgħod tikkorreġilu kull sentenza u ġallu jiktibha għax dik ma tagħmilx sens għalih għax hu laqas jaf x'tikkorreġejtlu għaliex. Meta tikkorreġilu trid tikkorreġilu ċerti affarijiet u mhux oħrajn. Ma jfissirx li inti qed tgħidlu kollox tajjeb, imma qed tgħidlu daw iktar importanti, mhux qed tgħidlu xejn, ma tażel ċerti affarijiet tgħid importanti li jagħmel il-verb mod li jiftiem. Allura nibdew milli tiftiem. U mbagħad nibdew illi isma' inti jekk inti qed tgħid taħsel platti, mhux naħsel platti, mela allura jew hekk tgħid naħsel mhux taħsel, mela inti hemmhekk dawk trid tikkorreġihom il-bidu tal-verb u ġallilhom jikkorreġuhom. Ittihom modell jiena inti eċċetera bil-bidu tagħha u il-morfema u ġallilhom jagħmluha. U taf kemm jitalmu malajr biex ikollhom xerġgħu jagħmlu dik il-biċċa xogħol. Jekk inti ġallhom jikkorreġuha huma jitalmuhom għax jiddejqu joqgħdu jerġgħu jagħmluha huma, huma jippreferu ma jkollhomx żbalji, imma fl-istessin laqas trid tagħmel mod illi huma jridu joqgħdu jerġgħu jagħmlu il-homework mill-bidu.
Għax ix-xogħol tad-dar, id-dar għandu jsir, imma m'għandux ikun doppju l-għada għax għamel ħafna żbalji, allura tażel l-iżbalji li se jkorreġiju, u jista' jkorreġihom anke dak il-ħin stess. Jiġifieri dik hija ħaġa, allura jindunaw, allura dawn huma parti mill-lingwa, parti mill-morfoloġija, l-grammatika, imma ftit ftit. U diffiċli tgħid li ma huma importanti, imma naħseb taraw intom li huma aktar importanti mingħajr vokabolarju, però mhux se jkollu grammatika, imma il-vokabolarju jrid idur bil-grammatika wkoll, għax inkella waħdu ma jagħmilx sens, għax hemm nistgħu nużaw l-istampi biex nikkomunikaw, mentri mhux biżżejjed li tuża l-istampi biex tikkomunika, jiġifieri trid taqgħadhom f'sens ieħor, hemm is-sens tal-kliem separati, u mbagħad is-sens ta' xi trid tgħid biha di, is-sentenza. U dik importanti li jifhmuha li huma qed jgħidu xi ħaġa, jekk ma jkollokx tajt, aħjar ma tajt xejn jgħidu, huma jridu jkollhom xi ħaġa x'jgħidu. Ġifiri, b'xi mod jew ieħor, irrid kollhom jkunu esposti għal ħafna affarijiet interessanti wkoll. Għalhekk il-kodba importanti, però huma il-kodba mhux se jitalmu minnu hekk huma ta' tfal ta' 5 snin jekk għandhom 12 sena, se jiddejqu. Imma fl-istess ħin jista' jkun li hemm vokabularju f'dawk li ma jafuhx. Allura rridu nagħmlu mod ieħor kif se jtalmuh. Dan id-dizzjonarju personali tagħhom huwa mod. Imma mbagħad hemm modi oħra, ġifieri huma jitalmu sa ċertu punt isu jindunaw l-affarijiet konkreti fil-komunikazzjoni, fil-lingwa li huma n-nomi l-iktar u l-verbi wkoll. Sewwa, imma mhux dejjem jagħmlu dik il-laqda ma' dik it-tifsira u l-kitba, allura dik trid tiġi permezz tal-kitba tagħhom b'dal-modi, jew dizzjonarju, jew jkollhom xi ħaġa tal-grammatika li huwa tagħhom mhux il-bitat tax-xogħol tad-dar jew tal-iskola tagħhom li ħadd ieħor ma jkollux forsi jkun hemm xi tfal oħra jigwadanjaw minnha wkoll tal li jkollhom daw għax ġieli jkollok xi tfal li batuti daqsxejn fil-Malti jista' jkun għax ma kellhomx Malti mid-dar u li għandhom bżonn dawn l-affarijiet u daw ukoll jieħdu pjaċir li jkollhom vokabolarju li qed jiżdied għax jaraw jgħidlek għandi 10 paġni. Mbagħad forsi sa fejna fin, sa s-sajf ikollu 10 paġni oħra jew le, mhux dejjem xorta. Għandna mistoqsija. Hello, jekk nistaj, nix nitellek bħalissa, xtaqt naqsam ftit l-esperjenza tiegħi. Jiena by profession I'm a speech therapist, ħadd kont studenta tiegħek, għandi vera qed nieħu pjaċir nerġa' nkun fl-lecture tiegħek. Well, just as feeling. Le, no positive, mela. Jiena, issa bħalissa qed taħdem bħala l-estiġu skola sekondarja u nissapportja tifla hearing impairment. Għandha 12 sena, għandha nuqqas ta' smih binaural conductive. U bli qed tgħid naħseb ħafna fis-sitwazzjoni tagħha li isa fl-iżvilupp tagħha weħlet, for lack of a better word. Dak l-stage li għandha vokabularju limitat tal-Malti, anka kemm tifhem bil-Malti. It's not her first language, bħala l-ewwel lingwa tagħha hija l-Ingliż. U issa ġiet year 7 u overwhelmed totalment, ġifieri għax issa anke daħlet l-analiżi tal-proża, tal-poeżija, il-xogħol tagħha isir, ix-xogħol tad-dar ma jsirx minna żgur, għax pereżempju meta jkollna l-kitba tiġi xi kitba ta' xi 250 kelma, I mean it's not possible. Problema oħra ovvjament, ma
problema kbira. U allura sa naslu għall-eżami żgur she's being set up for failure, basically. Sissa m'hemmx adaptations, ġifieri għadha qed timxi ma' sħaba tal-klassi. Xtaqt forsi daqsxejn l-opinjoni tiegħek fuq is-sitwazzjoni x'ista forsi jew xi tips, xi advice. Inti l-Ingliż tagħha taf kif inhu? L-Ingliż tagħha huwa tajjeb ġifieri fil-livell ta' sħaba. Fil-livell ta' sħaba. Mela mhux suppost ikollha dal-problemi kollha li qed tajt inti, mhux suppost, imma dik ħaġa oħra. Kif qed tajt inti il-problema kważi bħal meta l-Elsi għamlet il-ktib personali tagħha tal-vokabularju u ma ħallitux it-tifel jużah biex ma jħamġux. Il-ġenituri tagħha qed jagħmlu sa ċertu punt biex ma tidirx kerraji fil-klassi qed jagħmluha x-xogħol tad-dar li mhu qed jgħinuha xejn. U naħseb illi kemm int jew kemm l-għalliema tal-klassi, forsi tnejn flimkien, tridu tgħidulhom il-ġenituri illi mhux qed jgħinuha xejn, anzi qed jagħmlu għar għax qed joħdulha x-xogħol u mhux qed tagħmel xejn, ġifieri mhux qed titgħallem u kultant trid tgħidilhom ċaru tont, di se teħel għaliex da xogħol mhux qed tagħmluhi, naf żgur. Anki jekk jimerruk, tgħidlhom da żgur, ngħidlu ħanġibu hawnhekk, ħanaraw tistax tagħmel 3 sentenzi perfetti pereżempju. Issa kif tagħmel 3 sentenzi perfetti, mela allura tajba hija żiena. Imma f'dan każ inti naħseb taf aħjar minn hekk, taf li ma tistax tagħmilhom dawn. Jiġifieri trid ittejjeb kemm il-vokabularju u kemm l-espressjoni tagħha fil-kitba. Titkellem bil-Malti? No. Xaġa li meċ m'għandix ġifieri mhijiex ma' sign language. Bl-Ingliż titkellem? Bl-Ingliż titkellem. U smajt anti titkellem bl-Ingliż? Iva, bl-Ingliż titkellem. Isa a confident speaker. Għaxi conductive loss mhux suppost li għandha il-problemi li għandhom it-tfal l-oħra, però hemm problemi. Ta' mhux qed nipprova ngħid li m'hemmx, hemm problemi. U kultant ikunu kbar għaliex għax aħna ġieli nassumu li min għandu conductive loss li da semani ara. Bikun semak ma jkunx sema xatt, ġifieri ma jkunx fem. Ġifieri jiena naf żgur għax naf sitwazzjoni fejn tnejn l-università wieħed kellu conductive loss u l-oħrajn ma kellhomx, kien qed jagħmel xogħol f'tim. Darba ħabiċċa xogħol nobis għax ma femx tajjeb. U meta kellimtu jiena qalli jiena nippreferi nagħmel ħafna xogħol għal xejn milli ngħidilhom ma nafx xattu. Jiġifieri ikunu tant jistħu, allura hekk jibditek mill-primarja, mill-bidu, dika kellha problema għax ma kienx qed titgħallem, għax meta inti ma tagħtix qed jgħid ħadd ieħor ma titgħallimx hu. Għax dak inti qed titi istruzzjonijiet kif naqqat xi ħaġa biċċa kollaġ, jekk jiena mhux qed nisimgħek jew mhux qed nifhmek, inutli ngħid li xorta ma smajtekx, ma ġifieri dik hija problema enormi f'dak is-sens, imma mhux suppost li tifla li għandha conductive loss ikollha dal-problemi kbar tal-lingwa. Din tgħidli għax it-tieni lingwa xorta, it-tieni lingwa wkoll. Għaliex la hi kapaċi fl-ewwel lingwa se tkun kapaċi fit-tieni lingwa. U int qed tgħid l-oħra tmexxi daq sħaba. Mela allura f'din lingwa għandha bżonn l-għajnuna biex hi tkun tista' ikollha da sens ta' suċċess biex tkun tista' tkompli taħdem fuqu. Allura trid tara in-nuqqas minn fejn se nibdew. Issa trid tara x'jinteressa. Jekk inti kollha xi ħaġa li vera jinteressa, allura tista' tibda minn hemm u għax pereżempju ikun hemm tfal li pereżempju jinteressom il-ħut. Issa jiena ngħid il-verità ma tantx naf ħut minn ieħor għax ma tantx niddelitta, imma min jiddelitta ikun jista' u anki tfal. Jien naf tfal illi jafu l-ismijiet tal-ħut kollu li qatraw jew iżjed. Jiġifieri tara daqsxejn x'jolqotha. M'hemmx għalfejn tkun xi ħaġa kbira di, issa jekk ma jkunx hemm affarijiet, allura trid tibda minn affarijiet regolari li għandhom l-oħrajn l-iskola, tara daqsxejn il-kodba fuq xi qed jitrattawha jew xi suġġett li joġobha.
minn hemm biex tkun tista' tkabbar l-possibilità tagħha. Allura inti mhux tistaqsija tagħmel komponiment ta' 3 paġni la inti taf li żgur m'għamlutux dak, tajt mela ħadd tibda nagħtu każ b'diskrizzjoni għax f'diskrizzjoni tista' tfittex xi stampi u tgħidilha mela għidli daw x'inhuma fejn fin ħelwa, kbira, żgħir, anki affarijiet normali ta' ġifieri nagħmlu xi affarijiet kbar. Imma mbagħad tidħol ftit dettalji astratti, ftit kliem astratti għall-emozzjonijiet li juru fl-istampi hemm ħafna stampi llum il-ġurnata tista' tagħmel download tagħhom biex tkun tista' titkellem fuqhom u tibda bihom. U mbagħad tgħid mela issa ħanażlu persuna illi forsi tħobb il-kanzunetti ta' hemm xi kantanta li toġobha jew koka li tħobb tara l-programmi tiegħu għadha żgħira forsi, ma xi ħaġa u anki il-mamma tagħha tija nanna u tibda b'diskrizzjoni tagħhom. Issa wara l-ewwel diskrizzjoni inti tiddiskutiha ftit magħha biex tara seta' ċaqalet iżjed, seta' tkabret is-sentenzi iktar. Jekk għadha mhix kapaċi għalhekk ma jimpurtax, forsi nżidu xi sentenzi oħra biex tkun qed tuża. Mbagħad tgħid mela issa tagħtiha iktar ta' dak it-tip. Issa dik deskrizzjoni, mhux faċli deskrizzjoni, imma almenu deskrizzjoni konkreta biex ngħidlek kif tidher il-persuna, u mbagħad inkomplu fuq x'inhu l-personalità tagħha, x'inhu l-karattru tagħha, x'jogħġbok, x'ma jogħġbokx. U tibda iżid. Daw affarijiet li huma volja jkunu għadhom żgħar jinteressahom xi ftit, basta ma qed tistenna affarijiet kbar minnhom mhux se tistenna xi autobiografija, qed tistenna inti paġna fuq persuna li tkun taf jew li taħseb li taf. Għax ovvjament jekk tkun xi kantanta tkun taħseb li taf, ma u tibda minn hekk. Imma mbagħad hemm affarijiet oħra trid toqgħod attenta illi ma tibqax fuq il-livell ta' deskrizzjonijiet biss, għax il-lingwa ma nużawix biex niddiskrivu biss, għalkemm nużaw ħafna ta' biex niddiskrivu, imma l-affarijiet li ġraw. Allura tidħol xi affarijiet li ġraw. Pereżempju mill-gazzetta tara tismax, hekk ma tismax mill-gazzetta tismax fis-sens li tarax l-aħbarijiet. Imma ġieli jiġru affarijiet li jinteressahom anki t-tfal żgħar. Anki gwerra ġili, ek ma jkunux wis emozjonali fuqhom, u allura tieħu xena inti jew stampa minn fuq gazzetta biex tara x'taħseb li ġara hawnhekk. Jew tista' tieħu minn tal-iskola fejn ikun hemm isu inċident jew ġara xi ħaġa u titkellem fuq huma hawnhekk biex hi taħseb, għax ħafna drabi ma jaħsbu li biex tagħmel xogħol tad-dar m'hemmx għalfejn taħseb, taqbad u teħilsu malajr. Għax speċjalment jekk ma tkunx taqra. Allura mbagħad ittieha biċċiet biex taqra, anke jekk aħjar ma jkunx ktieb, għax jekk ma tkunx trid taqra fit-tul, imma hemm ħafna anke bil-Malti hemm illi tista' u tara tista' anke mill-iskola l-librerija nimmaġina. U trid toħodhom id-dar mbagħad u inti issa staqsija xi affarijiet dwarhom l-għada biex tkun taf rathomx. Ġifieri trid tkun għatu u femitu. U ġifieri jridu jirrealizzaw li hekk se jsir ix-xogħol u mbagħad tajt mela iktib li ftit sentenzi dwar di jew l-oħra. Irrispondi dawn il-mistoqsijiet. Jiġifieri biex tuża l-lingwa, mhux tagħmilha qisu eżerċizzju awtomatiku, u iva regola din regola nafa mela ħanamilhom anke jekk ma nifhimhomx dawn. Jiġifieri bħalma tajtkom l-eżempju tat-Taljan. Jiġifieri ma jsirx hekk għax dak ma jagħmilx sens. Allura inti tagħmilha aktar isek tisfida mod pożittiv biex hi jkollha suċċess. Biex tista' tmur id-dar u turi għamlet dal-paragrafu għamletu. Issa jekk inti taħseb li qed tagħmel ħafna żbalji, allura mbagħad tikkorreġihom. U tgħidilha issa ħanerġgħu nikdbuhom daw, imma fuq xi ħaġa oħra, fuq x'persuna oħra. Issa jekk tagħmilha mara oħra biex ma jkollokx il-problemi tal-ġent, ma biex tibda minn hemm. Tgħidilha minn orrajt, issa di għamilta fuq fejna fien Amanda Holden, ma nafx kif qed tiġini f'moħħi qasnaf minni bħalissa. Imma insomma, xi
naħseb xi attriċi jew kantanta, iva tal-kantu. U tajt mela ħanamluhom fuq x'qatt ieħor issa. Alright? Imma l-istess tip ta' sentenzi, l-ewwel diskrivejnija, u mbagħad x'tip ta' persuna hi, eċċetera. Tista' tuża l-istess kliem, imma tkun qed tuża l-grammatika li inti korreġejtilha biex hi mhux qed tagħmel il-corrections, qed terġa' tagħmel dak li għamlet qabel, qed tagħmel xi ħaġa oħra. Ara dik għamlet u tkun tajba ħafna, ma tista' anke turriha ġenituri ara ma. Illum da għamilna l-iskola u ġibta kollha tajba biex huma jirrealizzaw li hi kapaċi tagħmel xi ħaġa imma mhux jagħmlu xogħla biex hi tiġi d-dar bix-xogħol. Tifhem? Jiġifieri importanti. Fil-fatt hekk kont indunajt għax meta bdew il-listening comprehensions ġifieri kon nagħmluhom in a quiet setting, one to one, u ġifieri mhux minħabba diffikultà ta' smih ma tifhemx x'ikun qed jintqal. Ġifieri mill-vokabularju and the whole paragraph. U naf li għandha potenzjal għax nis-sena wkoll bdiet Italjan u l-Franċiż u qed tmur tajjeb. Mela allura Ġifieri. Da bħal meta ħanajduha min ikun autistik ġili jgħid il-Malti ma jistax jitgħallem u l-Ingliż jitgħallmu. Jiena hemm ħafna li ħaduha kontra tiegħi u jiena hekk jistgħu jitgħallmu l-Ingliż jistgħu jitgħallmu l-Malti. Ekku, u fil-fatt meta għax irridu jagħmlu exemption tal-Malti l-Università imħabba tfal autistik jiena nixtieqhom kull ġid, imma tfal autistik li huma kapaċi jmorru l-Università kollha għandhom Malti l-Ingliż. Ħatma sakemm kontem jiena ħadd ma saqsa għall-exemption bil-Malti. Sempliċement ma tabuhomx il-kwalifiki l-oħra. Allura mhux il-Malti u l-Ingliż kien il-matematika u kollox kien. Ġifieri kienet problema li dawk mhux kapaċi akademikament dak is-sens, imma hemm ħafna affarijiet oħra jistgħu jagħmlu, imma hu min huwa ftit jaħseb għax ma jkollux esperjenza. Jaħseb li pereżempju l-MCAS mhux minimu l-MCAS mhux kapaċi. Imma naħsibx li jekku għax jien rajt ħafna kapaċitajiet ħirġi minn hemm. Tifhem jiġifieri allura trid toqgħod attenta li ma jkunx imħabba fek, jekk daw qed jitgħallem anke Italjan u l-Franċiż jiena kieku l-parir tiegħi l-ġenituri hu minflok tużaw 3 sigħat fil-ġimgħa tagħmlu l-Italjan u l-Franċiż, ejja nużaw dawk is-6 sigħat żaqqa li dik tifla tkun qiegħda fil-librerija tagħmel ftit xogħol tiegħi jien tal-Malti. Waqta kemm malaj tagħmlu l-Malti. Jiġifieri ta' xi ħaġa emozjonali għaw li xi ħadd qalilha li mhux tajba fil-Malti li ma trix tisma' dak li kollha għax hawn min jaqta' qalbu fuq hekk jiġifieri ikunu jiena naf tfajliet li ġew Malta, tfajla waħda pereżempju ġiet Malta tal-età ta' 12 sena minn Londra, omma u ġenituri tagħha kienu Maltin imma kienet semat il-Malti ma kienx tużah. Meta ġitaw kellha ftit problema, ra kull darba tagħmel żball l-iskola kienu jagħmlu għalija, speċi xorru każa 12 sena tagħmel dat tip ta' żball. Tant kienet ħadita bi kbira li kienet tajtina ħalqi magħluq noqgħod issa u ma nagħmilx żbalji. Tirressanja ruħek. Ekku, il-mamma tiegħi kienet tajt għax darba kissir xi ħaġa niftakar. Qalt li Mari hi kieku ma kontx qed tgħinni ma kontx kisru. Mela ħanarmuh u mbagħad nixtru ieħor. Tifhem ġifieri veru min ma jipprovax ma jagħmilx żbalji hu. U jiena naħseb li t-tfal def mill-iżbalji li jitgħallmu basta jkun jafu x'kien dak l-iżball, di ħaġa li rridu noqgħod attenti għaliha li huma ma jaħsbux illi speċ ta' għandhom kif tajt għandhom ħafna żbalji imma għaliex. U allura ma nikkorreġux kollox jekk għandhom ħafna żbalji ma nimlewx il-pitazz bl-aħmar għax ħadd ma jħobb jarah dak. Tifhem? Nuru ċerti affarijiet, unġalluhom jiktbuhom dak l-affarijiet. Bil-limitazzjoni. Ma nafx jekk irrispondejx dak li rrid. Le, taħt li għajnija fuq ċerti affarijiet li nistanka nittikilja mal-iskola mal-ġenituri. Thank you. Ma nafx il-ħin kif qegħdin aħna naħseb għaddejnieħu.
Ma mhux qed nisimak. Naħseb nistgħu forsi nikkonkludu, Forsi forsi xi xi kummenti ieħor jew hekk. għannara daqsxejn xi punti. Naħseb il-punti kollha għaddejthom ta' ma forsi mhux mod l-iktar organizzat kif qegħdin hawnhekk. Għandi ħabta dik nagħmilha jien. Nieħu l-lectures miegħi miktubin u ma noqgħodx fuqhom. Spiritu pront. Insomma, iktar għax nisħon imbagħad. Importanti li ġifiri li l-għajnuna kollha il-professjonisti li qed jgħinu lit-tifla u l-allima tal-klassi tieħu interess fit-tifla. Anki jekk l-allima tal-Malti mhux qed tibqa' fil-klassi għal-Malti, imma naħseb importanti li tagħmel konnezzjoni mal-professjonisti li qed jgħinu lit-tifla bil-Malti u tgħinhom ftit għax fuq kollox hi tkun l-esperta tal-Malti, mhux il-speech therapist jew tifhem ġifieri dik importanti u tieħu interess. U tfal tajġ kemm jieħdu pjaċir li dik it-teacher tiegħi. Mhux jgħidu dik mhux it-teacher tiegħi. Għax hekk jgħidu. Smajta ħafna drabi di, l-interess irid ikun hemm biex it-teacher of the deaf speċjalment u anke speech therapist jew l-għajnuna l-oħra li jkun hemm jiġu mejuna għaliex il-Malti mhuwiex is-suġġett tagħhom, jista' jinserta s-suġġett tagħhom għax kollha huma kwalifikati, imma mhux ma kwalifikawx bħala teachers of the deaf fuq is-suġġetti kollha. Tifhux qed ngħid? Ma nafx hemm xi mistoqsijiet oħra forsi. Nista' nsaqsi xi ħaġa jiena please? Jiena tlift parti mill-presentation issa daw l-aħħar 15 minutes għax kelli nitlaq nwassal it-tfal u rġajt ġejt. Jien għandi tifla ta' 6 għandha bone conductive hearing impairment u kull ma ilha xi 11 months li għandha hearing aid, so hi għamlet ħafna żmien ma tismax. Li għandna problema hi li meta aħna nippruvaw inkellmuha bil-Malti għax hi għandha ftit speech, she goes back isu ta' għal dawk il-coping mechanisms ta' meta ma kienx tisma'. Allura pereżempju tiffoka ħafna fuq in-non-verbals tal-persuni l-oħra. Imma qatt ma żiedet fil-vokabolarju tal-Malti, qatt li aħna nkellmuha bil-Malti. So isna we're stuck there. Dik hija problema veru, ma nafx x'kompli l-mistoqsija jew. Le, ma nafx jekk għandek xi hints. Jiena jew net trid tiftakar kif għadt inti ma se naqlibilek bil-maqlub biex nagħmilha bil-maqlub. Jiġifieri hi għandha hearing age ta' inqas minn sena sa ċertu punt. Ovvjament skont kemm kellha nuqqas, imma allura inti ma tistax tistenna li l-lingwa tagħha bħalissa tkun ta' 6 snin. Tifhem? Issa fl-Ingliż ma nafx kif tmur, imma fil-Malti importanti li tipprova tagħmel attivitajiet magħha li huma tal-età tagħha. Dik importanti, mhux pereżempju ta' il-kindergarten, imma ta' tifla ta' 6 snin l-interessi tagħha, għax xi probabbli għandha interessi tagħha, avolja għandha nuqqas ta' smieħ. U kif għattilkom qabel, it-tfal li għandhom conductive loss jridu ħafna attenzjoni imħabba li ħafna drabi taħseb li femuk u ma jkunux femuk għax ma jkunux semawk sew. Tifhem? Ġifieri jifixklu ċertu ħsejjes ma' xulxin u tiġi kelma oħra. Di jekk jiġu għax il-lip reading ma tantx jiswa f'dak is-sens jiswa ta' għax meta jkollok il-lingwa tista' tagħmel lip reading, meta ma jkollokx il-lingwa ma tistax tagħmel lip reading. Hekk jiġi xi ħadd issa fil-bib tiegħi u jgħidli pereżempju ma tantx nidher ma baddaw li ma jekk jgħidli ciao sejra inkun naf illi hekk qed jgħid mill-kuntest mhux għax inkun smajtu neċessarjament, għax hu ma jkunx għamel ħoss imħabba li jaf li qiegħda hawnhekk fuq Zoom u ma jridx jitellifni. Imma jekk jiġi Ċiniż fil-bib, anke jekk ikun nafu u jgħidli xi ħaġa biċ-Ċiniż, la naf għalx ċaw jew għandi bżonn ta' silma jew ma nkunx naf, jiġifieri volja qed nara x'qed jgħid,
ma nifhimx il-lingwa, ma nistax nagħmel lip reading ta' lingwa li ma nitgħallimx. U għalhekk it-tfal neqsim is-smieħ għandhom problema kbira għax il-lip reading ma jistax jintuża daqshekk minnhom, tikka jikabru l-abilità. U mbagħad meta jikbru jkollhom lip reading tajjeb ħafna minnhom, mhux kollha, ma ħafna minnhom. Issa f'dal każ tiegħek l għandha 6 snin għandha interessi. Allura tajt mela il-Malti għaliex jużaw it-tfal bħala. U ħanibdew ftit kitba, avolja forsi l-iskola ma tantx tagħmel kitba speċjali ta' 6 snin, ma nafx kemm jagħmlu. Tagħmel adapted curriculum għax huma mbagħad fil-klassi huma maqsumin it-tfal skont l-abilità, so irrespective ta' Ġulja għandha hearing impairment, hi qiegħda ma' tfal li għandhom l-istess ishom livell bħal tagħha li hu ftit baxx. Mela allura ħanajdlek jiena. Najdlek bħala ukoll u bħala xi ħadd li kont ftit intiża sa ftit ilu f'daw l-affarijiet. Jiena kieku minnek ngħid jiena l-lan tiegħi hu li t-tifla tiegħi tilħaq l-ola livell, l-livell liħor tal-parti l-oħra ta' klassi. Imma ma tistax taqbess għax min jipprova kif tajt jaqbess mill-loli se jaqa' probabbli. Issa, ma tridix taqbess, inti trid tibnila l-fondazzjoni soda. Allura, trid tagħmel iktar xogħol minna milli jagħmlu tfal l-oħra, imma xogħol li ma tiddejax tagħmlu, illi pereżempju tgħidlara għax ma taqtax daw it-tliet stampi. Mbagħad ħanwaħlu hawnhekk tagħmel scrapbook ħaġa oħra u tajt ejjen inskelmu fuqha di u bejnek u bejna toħolqu ftit strutturi bil-Malti, sentenzi sempliċi, eccetera. U ħalli tiktibhom la inti. U mbagħad kif tajt l-eżempju liħor, sa liħor ta' xi ħadd ikbar imma xorta waħda l-idea hija tista' tadatta, tajt mela issa l-istampa l-oħra. Għajdli inti x'irrid nikteb. Għax hi forsi ma tkunx taf tispelli kollox imma l-istruttura tkun u tibda. Issa jekk intajli ma jgħadha laqas wasli tas-sentenzi, mela ħanamlu frażijiet. Sowa għanna kaxxa kbira kannella, mela ħan ikdbu li di kaxxa kbira kannella. Ħan ikdbu li da tifer żgħir Malti. Ġifieri għax qed tesponija wkoll għal ħafna affarijiet importanti fil-morfoloġija u l-istruttura tal-Malti. U mbagħad tajt, mela x'jiġralhom daw issa tara stampi oħra, x'jiġralhom, mela da waqa' mir-rota. Da qabes fil-pisċina tkun liħor tela ma' siġra. Affarijiet sempliċi, imma jkun hemm xi ħaġa li tista' tara. Allura ma tidejx daqshekk u nofsku qed tagħmlu int, nofsok hi. Imma ftit wara għajdlara daw x'konna milna aħna xi ġimgħa ilu. Tiftakar x'kienet di x'iktibnaw u tibda taqrom hi. Issa jekk ikunu diffiċli wisqalija tgħinha inti. Dejjem ftakar illi hi suċċess trid mela hi tħallix tagħmel ħafna żbalji u qisu ma ġara xejn. Imma meta tara li qed tbati tgħidla ejja naqrawhom flimkien daw. U nagħmlu paired reading illi probably naħseb taf x'tfisser illi inti u t-tifla taqraw flimkien. Imma mhux tħallihom mbagħad taqra int biss u hi ma tgħinekx. Issa jekk ma tgħinekx għax verament ma tistax, allura tajt mela qed immur maġla, għandi bżonn noqgħod lura. Importanti tgħidli sa frażi nominali x'se tuża, għax inti kull parti tas-sentenza trid tkun korretta eventwalment biex jitlaħaq mal-oħrajn, mela frażi nominali bil-Malti tista' żżid kemm trid affarijiet fiha, anke bl-Ingliż ta' ġifieri. Imma bil-Malti qed nitkellmu issa u naraw x'affarijiet oħra. Anki pereżempju ċerti affarijiet x'taħseb li hu xi oġġett, anki ġieli jiġu dawk il-katalogu ta' Greens u Welbys u affarijiet ġieli nara affarijiet daw x'inhu ma jien. Ma tantx ikoll ħin noqgħod narhom imma avolja rtirata. Imma allura tajt mela ħansaqsu lilna x'inhu ma daw. Fliexken, per eżempju, tletti fliexken, mela ħan nikdbu taħtom, tletti fliexken ħodor, per eżempju, imma mbagħad inti tista' taqqad dawk fi-storja eventwalment, jekk nagħmilhom fuq jekk daw vera ħġieġ u nagħmilhom fuq dal-ħajt u xi ħadd jitfa' ballun, x'se jiġrilhom? Jaqgħu jikisru, mela tlet
it-tlet tiflix kienu ħodor, kbar, x'kienu, waqgħu nkisru. Okay. Ħallija tagħmel qabel forsi li t-tifel tefa' ballun hemm fil-għoli u ġara li ġara. Jiġifieri qed inkun ftit patchy hawnhekk għax qed ngħid ħaġa u mhux qed naqgħadha sħiħa, imma naħseb jiena tista' tara x'qed nipprova ngħid li trid tinteressa l-ewwel net. Għax hekk timponila xogħol illi se tidejja tagħmlu, se teraħ ikraħ il-Malti, mentre jekk kien tgħidilha kemm brava u tagħmel notepad inti forsi file fejn daħħal kull ħaġa li tagħmel u tkun kollha sabiħa u tajba mbagħad pinġija tagħmel li trid istess stilel eċetera. Dik ikollha suċċess għax nagħmel bil-Malti jien. Okay. U dejjem sakemm tkun indipendenti tagħmel dawk l-affarijiet, u mbagħad nimxu fuq il-livell ieħor, is-sentenza sieħa, u mbagħad nibdew naqraw daqsxejn iktar. Ma trid taqra magħha flimkien, trid taqra stejjer bil-Malti, hemm kemm trid illum u bellezza nixtieq li kelli jiena dawk l-istejjer meta kont żgħira jien, jew meta t-tfal tiegħi kienu żgħar. Jiġifieri għax ta' min jaqrom, trid tagħmel ħin kuljum taqra ftit bil-Malti, anke nofsija. Imma l-menu tesponija għal Malti miktub. Tkun qed taraħ ukoll għax ikun bl-istampi, imma tkun qed tisimgħek ukoll u l-istruttura sħiħa u tajba se tkun. Okay. Tajjot għal-kbar ġifieri illi jkun hemm xi ħadd magħhom li jgħinhom, it-tfal neqsim is-smieħ li kellhom ħuthom veru dejjem magħhom illi dejjem għenuhom. Tajġ kemm għamlu ġid magħhom, tajġ kemm kabrulhom il-lingwa, imħabba li dejjem kienu hemm għalihom, li jkunu hemm qed jagħmlu x-xogħol tal-iskola u jgħinuhom ftit mingħajr ma jagħmluhom għax meta kienu konna nispjegawlhom dak ma trix tagħmluhom int, mhux qed tgħinhom hekk tagħmluhom int. Tifhem ġifieri sakemm jittgħallmu. Thank you. U nawguralek suċċess, naħseb. Thank you. Tajjeb forsi nikkonkludu hawn mela. Ħaġa nirringrazzjak ħafna Professor Alexander ta' din it-taħdita interessanti ħafna. Żgur illi ħareġ ċar kemm hemm bżonn ta' ħidma flimkien u sinerġija bejn il-ġenituri, l-għalliema, għalliema speċjalizzati, LSCs, għax iktar ma jkollok nies qed jiġbdu ħabel wieħed mill-istess persuna, iktar hemm ċans li nilħqu l-għanijiet tagħna. U jiena nżid anke minn esperjenza ta' tifel neqes mismieħ li kelli fil-klassi snin ilu. Saħansitra kien hemm min fil-klassi minn sħabu illi anke prova jitgħallem xi ftit mill-lingwa tas-sinjali biex ikun jista' jgħinu. U d-differenza kbira illi għamlet dil-ħaġa kemm kien ħossu aċċettat u kemm kien isib support, jien ngħid illi wkoll kienet motivazzjoni kbira għalih. Ġifieri kultant naħseb jiena l-ambjent kapaċi jagħmel id-differenza kollha u kemm ikollok nies vera jridu jgħinu bis-serjetà. U anka dwar ir-riżorsi adattati illi semmejt inti illi anka jekk forsi il-Malti ta' tifel jew ta' tifla jkun għadu bażiku, xorta tittihom materjal illi ma jkunx ta' tfal iż-żgħar, din ma tiġix biss f'każi bħal dawn, imma anke pereżempju kultant mal-barranin li qed jitalmu l-Malti. Għax ikunu għadhom qed jibdew l-ewwel vokabularju ma tistax taqbad karta li tagħti l-tfal tal-primarja u tija lilhom. Ekku. Għax affarijiet li ġraw daw jiġifieri. Eżattament. U dawk ir-riżorsi kieku jgħinu l-tfal nesmismi wkoll jew viċeversa ġifieri. Imma dak li jkun isu jħossu redikolu. Jgħadda xejn, x'ħaseb li jien speċ ta'. Eżatt, ikunu adulti daw, mhux tfal, għalhekk Żgur, ġifieri. Anki tfal tas-sekondarja anke fil-bidu tas-sekondarja tihom xi ħaġa tal-babies daw. Kollhom raġun, kollhom raġun. Żgur, allura mbagħad ma jkunx hemm motivazzjoni.
Veri wieħed din forsi fil-Malti iktar problema għax m'għandniex riżorsi daqskemm hemm fl-Ingliż jew hekk. Aħna bikonna naħdmu Ma, riżorsi aħna ġifieri u hekk u ġifieri aha, u għalhekk importanti li min kun qed jassisti lill-istudenti u l-istudenta u l-allim tal-Malti jew l-allima jaħdmu flimkien għax wieħed ikollu isu l-arfin tal-lingwa iktar fil-font u l-allim speċjalizzat ikollu il-ħila ta' kif iwassal forsi iktar u kif jgħin, ġifieri importanti ħafna din. Aħna għandna ħadita oħra preparata għal xahar id-dieħel, kombinazzjoni se tkun fuq il-Malti għal barranin. Issa l-qoddim nagħtu anke dettalji ta' meta se ssir. Nirringrazzjawkom ħafna tal-li naqattu magħna llum, nirringrazzja mill-ġdid lill-Profs Alexander tal-li oġoba tina din it-taħdita u l-appuntament tagħna f'xahar id-dieħel mela. Nirringrazzjakom ħafna u l-lejla tajba. grazzi. Grazzi ħafna u prof.